Is-sidien ta' żwiemel u tat-tiġrija jibqgħu b'diversi domandi mhux imwieġba dwar il-futur ta' dan l-isport u l-premijiet marbuta miegħu. U issa se jittieħed ukoll il-parkeġġ pubbliku li kellhom għad-dispożizzjoni tagħhom biex dan jingħata lill-privat. B'hekk l-oppożizzjoni ġiet injorata kompletament u ntlaħaq ftehim mingħajr ma ġie kkunsidrat it-tħassib tal-membri tagħha. Ftehim li ma kienx imniżżel fil-proposta oriġinali ppreżentata fl-2017. Dan hekk kif negozjant privat se jkun qed jingħata 12,000 metru kwadru barra l-korsa tat-tiġrijiet ta' żwiemel fil-Marsa fuq l-art żejta mogħtija lilu u ppjanat li jinbenu uffiċini u ristoranti fost affarijiet oħra. NetNews kellem mal-kellim tal-oppożizzjoni dwar l-isport Ryan Kallus li sostna dwar in-nuqqas ta' informazzjoni li ngħataw dwar il-parkeġġ u l-iżviluppatur. Il-kwestjoni tal-parkeġġ jien għamil domanda fil-kumitat fejn qed li l-parkeġġ ma kienx parti mis-sejħa oriġinali u ddaħħal wara. U allura staqsejna jekk dan jikkostitwix ksur tal-regolamenti tal-procurement f'pajjiżna. It-tieni punt kien dwar min huma l-investituri u x'esperjenza għandhom fil-organizzazzjoni tal-tiġrijiet ta' żwiemel. Din għalina hija importanti għax iridu nserħu rasna li min qed jinvesti għandu esperjenza u mhux qed jagħmel dan għal skopijiet sempliċement kummerċjali. Wara diskussjoni u insistenza fil-Parlament min-naħa tal-Oppożizzjoni 3 fil-għaxija, kien intlaħaq qbil li l-premijiet se jkunu qed jiżdiedu sa 3% kull sena għal perjodu ta' 65 sena. Madankollu l-Oppożizzjoni kontinwament qed titlob biex il-Gvern jerġa' jitkellem ma' rappreżentanti tal-Malta Racing Club biex ikunu jistgħu jitwieġbu l-mistoqsijiet kollha fil-waqt li jitpoġġew l-ewwel il-bżonnijiet ta' dawn id-dilettanti. Ryan Kallus kompla jinsisti li hemm bżonn li l-Gvern jiffoka iktar fuq l-element sportiv biex dan id-dilizzju ma jintilifx għal kollox. Punt importanti li ħassejt l-oppożizzjoni kellha tafas fuq huwa li l-element kummerċjali m'għandux jingħata priorità fuq dak sportiv. U allura hawnhekk ridna assigurazzjoni li il-prize money, il-flus li jintrabaħ mis-sidien ta' żwiemel jola kull sena matul daw il-65 sena u li il-Polo Club li jidher s'issa ma ingħatax assigurazzjonijiet u ftehim tajjeb din hija diżappuntanti għalina għaliex irridu naraw il-disċiplina tal-polo tkompli tikber permezz ta' dan l-investiment u mhux tiġi imxekkla minħabba impedimenti kummerċjali. Dawn il-kwistjonijiet ħarġu waqt sessjoni tal-Kumitat Parlamentari tal-Verifika hekk kif minkejja l-isforzi ta' Ryan Kallus għal-bidu u baqa' mingħajr tweġiba. Is-Segretarju Parlamentari dwar l-Isport Clifton Grima għal-bidu naqas milli jagħti persentaġġ ta' kemm il-premijiet se jkunu qed jiżdiedu, b'riżultat li ma tax garanzija lis-sidien ta' żwiemel. Minkejja li l-premijiet huma s-sors li jħajru jżommu lin-nies biex jipparteċipaw fit-tiġrijiet ta' żwiemel, dan jidher li mhux jingħata l-importanza li jixraqilhom. Il-kelliem mal-Oppożizzjoni dwar il-Finanzi Mario De Marco tkellem ukoll ma' NetNews fejn esprima b'mod speċjali tħassib tiegħu dwar il-lob tal-polo. U da ovvjament kontribwixxu anke għal turizmu sportiv, għal numru ta' teams minn barra, eċetera. Però sissa il-Gvern għadu ma wasalx għal ftehim magħhom u lanqas il-persuna jew il-konsorzjum li ħajjieħu dan it-tiġrija ta' żwiemel għadu ma wasalx għal ftehim mal-Polo Club għal Malta. U aħna bħall-Oppożizzjoni derilna illi qabel xi importanti li jaslu għal ftehim biex ovvjament id-drittijiet ta' dan il-klabb ta' Malta li huwa tant storiku jiġu wkoll salvagwardjati. Waqt il-Kumitat Mario De Marco staqsa diversi mistoqsijiet dwar il-futur ta' dan l-isport u anke dwar dawk li huma parti mill-operatur. Madankollu l-rappreżentant tal-operatur u lanqas is-Segretarju Parlamentari dwar l-Isport Clifton Grima ma kienu kapaċi jwieġbu. Dan iqajjem tħassib li n-nies responsabbli m'għandhomx idea ta' dan il-proġett hekk kif qas kienu kapaċi jwieġbu mistoqsijiet sempliċi. Preżenti għall-laqgħa kien hemm ukoll il-wib tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista Robert Kutajjar.